Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodba tajba, inġbarna hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tagħna, kemm aħna li nsabu hawnhekk preżenti fiżikament kemm intom eżis ħutna li tingħaqdu magħna permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Intom ukoll tinsabu hawnhekk preżenti spiritwalment u x'hekk u għalhekk ninaqdu f'din it-talba l-akbar talba. Mhux li nagħmlu aħna imma li jseħibna fija l-mulej għax hu jagħmel għalina, il-quddiesa hu jagħmilha u jxandar il-kelma u jagħtina lilu nnifsu fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq ħankunu nistgħu nilqgħu dan ir-rigal, l-akbar rigal li Alla jagħtina billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħħuna Anthony Fenech. Nitolbu. U Alla, int ħejjejt ġejt li ma jidherx għal dawk li jħobbuk, xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wettna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien inġabru l-gbarat kollha ta' Sikem u Bet Millu u qabdu u għamlu l-Abimelek sultan dejn il-balluta li hemm f'Sikem. Meta rfuh b'dan, Ġotam mar u qgħad fuq il-quċċata tal-muntanja Garizim u wolla leħnu u sejħilhom u qalilhom: Isimgħu nies ta' Sikem, hekk Alla jisma' lilkom. Darba marru s-siġar biex jidilku sultan fuqhom u qalu liż-żebbuġa: Sultan fuqna. Iż-żebbuġa weġbithom: Għandi inħalli jiena ż-żejti li bih jitweġġew l-allat u l-bnedmin biex immur niddandan fuq is-siġar. U s-siġar qalu lit-tina: Ejja int u Sultan fuqna. U t-tina weġbithom: Għandi nħalli jien il-ħlewwa u l-frodmin tiegħi u mmur niddandan fuq is-siġar. U s-siġar qalu lid-dilja: Ejja int u Sultan fuqna. U d-dilja weġbithom: Għandi nħalli l-imbit tiegħi li jferraħ l-allat u l-bnedmin u mmur niddandan fuq is-siġar. U s-siġar kollha qalu lill-ollieq: Ejja int u Sultan fuqna. U l-ollieq qal lis-siġar: Jekk intom tassew tridu tidilkuni sultan fuqkom, ejjew skennu taħdelli. Jekk le, joħroġ nar mill-ollieq u jibla ċ-ċedri tal-Libanu. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lil Alla. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kemm jitenna bir-rebħa tiegħek. Ix-xewqa ta' qalbu int tajtielu, ma ċħattux it-talba ta' fommu.
mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Għax inti lqajtu bil-barka u r-risq, kuruna ta' deffin qetlu fuq rasu. Il-ħajja talbek u inta jtielu, omor twil minn żmien għal żmien. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kbir u sebħu bir-rebħa li tajtu, ġieħu żmien, ġieħu u ġmiel, int tqed fuqu. Lilu tagħti barki tal-dejjem, tferħu u tħennieh bis-sebħ ta' wiċċek. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Nqumu bir-rifqa l-kelma tal-Evanġelju. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu dejn il-parabola. Ara, is-saltna tas-smewwiet tixbaħ lil wieħed sejt li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies tax-xogħol u jħaddilhom fl-għalqa tiegħu u jħaddimhom fl-għalqa tiegħu tad-dwieli. Ftehhem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħthom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet sija, ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll l-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Raġa' ħareġ għal xi 6 sija u mbagħad għal xi 9 sija u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 sija raġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn? Qalulu għax ħadd ma qabbadna. Qalilhom morru intom ukoll l-għalqa. Qal fil-għaxija mbagħad sit il-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu sejjaħ lill-ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa f'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 sija u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar. Iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu qabdu jgemgmu kontra s-sejt u jgħidu dawn tal-aħħar sija waħda għamlu u int qisthom bħalna li tabbejna bil-pejs tal-jum u sħana. Qabeż is-sejt u qal lil wieħed minnhom ħabib, minn xejn ma nqastek jien, mhux b'dinar ftiemt miegħi. Ħuli jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel ir-rejt bi ħwejġi jien jew qiegħed tgħajr għax jien qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Fil-ħajja tagħna eżis ħuti jeħtieġilna nagħmlu bosta deċiżjonijiet. Biċċa minnhom ikunu naqriżjed importanti oħrajn inqas. Però naħseb li l-kol kemm aħna minna l-esperjenza li xi darba nagħmlu deċiżjoni li naħsbu li tkun waħda tajba u jirriżulta li ma tkun tajba xejn. Eżis ħuti aħna l-bnedmin nistgħu niżbaljaw. U xi drabi nisbaljaw bil-goff.
U nisbaljaw mhux biss meta nagħmlu deċiżjoni wieħed waħdu, iżda nisbaljaw ukoll xi drabi meta nagħmlu deċiżjoni ta' ħafna flimkien. Fl-istorja tal-bniedem ġraw dawn l-iżbalji kultant kbar ħafna u xekk li swew konsegwenzi gravi immens u xekk lill-bniedem u lid-dinja. Ma nafx tajtux kasu l-ewwel qari tal-lum. L-istess ħaġa kien għamel il-poplu tal-Lata. Għamel żball kbir ħafna. Infatti għażel wieħed sultan mingħajr ma fittex jara x'kienet ir-rida tal-Alla għalih. Mingħajr ma fittex jara x'Alla xrid minnu. Eżis ħuti, jekk aħna ta' bilħaq nemnu li daqs Alla ħadd ma jafna. Min jafna daqs Alla? Laqas jien stess ma naf li nnifsi daqs Alla. Niftakar ftit mill-passat għax ninsa ħafna. Naf xi ħaġa mill-preżent u l-futur xejn. Imma Alla mhux hekk. Alla jaf kollox u x'hekk eżis ħuti. Alla jaf kollox. Mela daqs Alla ħadd ma jafna, daqs Alla ħadd ma jħobbna. Min jista' jħobbok daqs Alla? Eżis ħuti. Laqas int stess ma tista' tħobb lilek innifsek daqs Alla, laqqas li kbar eżistijek. Għax li mħabba umani dejjem limitata. Hija l-imħabba tal-Alla biss hija infinita, bla limiti u ma tispiċċa qatt u ma tfalli qatt. Eżis ħuti. Allura kif kien jgħid San George Preka? Jekk ta' bilħaq nemnuha dil ħaġa, nemnu li daqs Alla ħadd ma jafna u daqs Alla ħadd ma jħobbna. Kif nistgħu aħna nagħmlu deċiżjonijiet mingħajr ma nikkonsultaw lilu? Kif jista' l-bniedem għaqli ma jfittixxu jara x'inhi r-rieda tal-Alla għalih l-ewwel qabel kollox eżis ħuti u x'hekk. Hekk kien ġralu l-poplu tal-għażel sultan mingħajr ma fittex kienet ir-rieda tal-Alla. U Alla bagħtlu l-profeta biex jurih xi żball kbir kien għamel. U ġablu parabola dal-profeta, għallu s-siġar inġabru flimkien biex jażu sultan fuqhom. U l-ewwel qalu liż-żebbuġa u qaltilhom jien se nħalli iż-żejt tiegħi li tant jaxxaq nies biex niddandan fuqkom. Imbagħad qalu lit-tina u jien se nħalli l-frott tant bnin tiegħi biex niddandan fuqkom. Imbagħad qalu lil-dilja u qaltilhom jien se nħalli l-inbit tiegħi biex imbagħad qalu l-olliqa u xekk u din qaltilhom imma ħanejdilkom jekk sa tagħżlu lili. Qis li tersqu taħt id-del tiegħi għax jaħroġ nawr minni u jaħraqkom, tafu x'rid jgħid il-profeta u xekk. Hekk ukoll jiġrilna aħna fil-ħajja eżis ħuti. Meta nagħmlu deċiżjonijiet il-mhumiex ġejjin minn Alla. Meta nagħmlu deċiżjonijiet ħafna drabi jkunu motivati mis-supervja tagħna. Għax naħsbu li aħna nafu kollox, u aħna naħsbu li aħna aħjar minn ħadd ieħor. Eżis ħuti. U l-Vanġelu tal-lum, Vanġelu sabiħ immens, Ġesu jinqeda parabola biex jgħallimna xi ħaġa qawwija ħafna ta'. Mela jinqeda kjoġobkom itfu l-mobiles ħejta. Għax ma nistgħux inqazzu l-quddiesa bil-ħin kollu jdoqqu l-mobiles, kjoġobkom nitfuhom il-mobiles. Jinqeda b'ċirkustanza ta' żmienu mhux hekk. X'kienet dik ċirkustanza? Kienet li ħafna minn nies dak iż-żmien ma kinux jeżistu permanent jobs u x'hekk. Ħafna nies il-foqra, l-iktar nies foqra kienu kif qed naraw fi żmienna sfortunatament irġajna jinġabru f'sali pit-toroq u min ikun bżonnhom imur hemmhekk jgħidu ejja jaħdimli. U x'hekk, u hekk ġara. Dan is-sejt kellu għalqa ta' dwieli u l-ġurnata kien jaqsmuha f'12 sija tal-lejl u 12 sija tan-nar. Ġeneralment jibdew mis-6 ta' filgħodu sas-6 ta' flaxija u x'hekk ix-xogħol 12 sija kien. U dan ħareġ fl-ewwel sija jiġifieri fis-6 sija, fis-6 ta' filgħodu u sab in-nies u bagħthom. U ftijjem magħhom b'dinar kull wieħed, interessanti dik. Għax il-paga ta' ħaddiem kienet ta' dinar, normali. Imbagħad reġa' ħareġ fid-9 u reġa' ħareġ f'nofsinhar u reġa' ħareġ fit-3 u reġa' ħareġ fil-5. U dan tal-5 ħadmu sija waħda biss. U dan x'ħanġib biex ħallasom għax hekk kienu jagħmlu kienu jħallsuhom kuljum fl-aħħar tal-jum. Għax ovvjament l-għada mhux bil-fors is-sejt kien se jħaddimhom. U x'hekk. Dan beda minn tal-aħħar u tuhom dinar xorta. Daqs ġurnata xogħol, għad li ħadmu sija waħda u baqa' tiela. U kollha tuhom dinar kull wieħed eżis ħuti. Kjoġobkom ħanerġa' nagħmel dan l-appell, il-mobiles fil-knisja kjoġobkom nitfuhom ħejta.
biex ma ntelfux il-xulxejn. U dan il-tal-aħħar u mulejja ħmiena. Eżis ħutu dan tal-aħħar u xek. Xrid jgħallimhom il-mulej lil dawn kollha, xrid jgħallimhom. Mela is-sejt mill-lider kien iktar preokkupat u xek bil-familja li kienet se tibqa' bil-ġuħ l-għada milli bix-xogħol li kellu jsir fl-għalqa tiegħu u xek għax jekk jaqla dinar kuljum il-ħaddiem kellu garanzija li l-għada ikollu l-ikel u xek, ikollu l-ikel biżżejjed għall-familja tiegħu u xek. U dan is-sit kien iktar preokkupat b'hekk milli jsir ix-xogħol. U fl-istess ħin rid jagħti tagħlima wkoll lill-ħaddiema biex ma jkunux egoisti. U b'dinar kien ftehim magħhom ma kellhomx għalfejn igergru u x'hekk. Gergru għax eru. Mhux għax għamel l-ebda inġustizzja magħhom, kien ġa miftehim magħhom b'dinar kuljum, il-paga kienet ta' dinar kuljum. Gergru għax eru għax dawk li ħadmu inqas kienu mħallsin u x'hekk. Kienu mħallsin bħalhom. Nitolbu l-mulejjenna tal-lum eżis ħuti. L-ewwel nett biex id-deċiżjonijiet li nagħmlu f'ħajjitna kbar u żgħar nfittxu x'inirrida Alla għalina. Għax m'hemmx ġejt ikbar f'ħajjitna iżjed minn meta nagħmlu rida Alla. Ħanerġa' ngħidilkom kien hemm ta' bil-ħaq li daqs Alla ħadd ma jafna u daqs Alla ħadd ma jħobbna. Allura nemmnu wkoll li rida Alla għalini l-ikbar ġejta għalina. Issa jew nemmnuha jew le. Għalhekk ma nagħmlux dak li żball, l-ewwel nagħmlu d-deċiżjonijiet tagħna u nafġu aħna. Mbagħad nippretendu l-Alla jbierek li żbalji tagħna. Ovvjament Alla ma jistax jagħmlu dan. Għax xi drabi Alla jkun jaf li dak li nixtiequ aħna mhux ta' ġiet eżis ħuti ta'. Mela dik l-ewwel ħaġa, t-tieni biex ikollna qalb wiesa', qalb miftuħa bħal dan is-sejt. Sewwa u ma ngħajrux lejra tagħmlilna ħafna ħsara, ta' hekk meta naraw il-ġenerożità, meta naraw il-ġejt fuq ħadd ieħor imberkuh sewwa u nifirħu miegħu mhux ngħajru għax naraw il-ġejt ta' ħadd ieħor eżis ħuti. Nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ibarikna u jitfa' fuqna l-grazzja tiegħu ta' biex hekk infittxu rida tiegħu fil-ħajja tagħna dejjem. Umu bil-bieqfa jogħġobkom. Ħuti Jeżies indur lejn Alla l-missier tagħna li jrid isaħibna miegħu fix-xogħol tiegħu ta' dwieli u ngħidulu mulej żommna fis-servizz tiegħek flimkien. Għall poplu qaddis-Alla sabiex fil-waqt li jaqdi lill-mulej bl-umiltà jirrispetta lil kull min qed jaħdem għal ġid tal-oħrajn. Nitolbu mulej żommna għal dawk li huma bla xogħol jew li għandhom paga baxxa sabiex is-soċjetà timpenja ruħha ħalli kulħadd isejb fejn jaħdem u jitħallas b'mod ġust. Nitolbu mulej żommna għall-anzjani sabiex ikunu dejjem disponibbli skont il-possibiltajiet tagħhom. Nitolbu mulej żommna għalina sabiex nagħtu widen għall-leħen tal-mulej li jsejħilna biex nidħlu għax-xogħol fl-għalqa tiegħu. Nitolbu mulej żommna x'inhu x-xogħol tiegħek, x'inhu x-xogħol tiegħi fl-għalqa tal-mulej. Eżis ħuti kull wieħed waħda minna suppost aħna mhux biss dix-xiebli ta' Ġesu, jiġifieri nagħżu lil Ġesu bħala l-idjal tagħna, ma aħna wkoll apostli. U minn mod u minn ieħor kulħadd għandu l-ħidma tiegħu xi wettaq fl-għalqa tal-mulej. Nistaqsu lilna nfusna mulej x'inhi dik il-ħidma li inti tridni nagħmel. Ħafna drabi affarijiet żgħar ta' li nagħmluhom b'imħabba kbira ta' dak li jitlob minna l-mulej. Nitolbu għal ħutna l-anzjani, għal morda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna. Eżis ħutu fiskiet ejju b'umiltà lil mulej nofrulu it-talba tagħna. Il-qa mulej dawn it-talbiet
li qegħdin nagħmlulek u għamel il-ħidma kollha tagħna tibda fik u fik tintemm bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa Mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna noffrulek mill-frott li tajtna inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu f'idi ħajja, nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġeli kollha infaħruk u intennulek bla eda qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int Mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton
mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum nitolbu għal ruħuna Anthony Fenech. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santa Rosa ta' Lima illum fil-festa tagħha u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew fuq dak li qalilna Ġesu fl-Evanġelju tal-lum biex inħobbu, biex niftħu qalbna, biex nkunu ġenerużi, għax hemmhekk hemm il-ferħ veru. Nitolbu flimkien it-talba l-għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li il-missier tagħna tas-sema flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem kien mad-dem ta' Sina Ġesu Kristu jkun jiswew lejna l-sem ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajjer id-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħid nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem għamla. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Eżis ħuti ngħidulu grazzi bil-qalb lil mulej għal din l-Ewkaristija, nqumu bil-wieqfa, nitolbuh jenna li nożżu l-kelma tiegħu f'qalbna biex hekk l-Ewkaristija tina l-qawwa ħanejxuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ngħidulu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna ċirka waħda ma' Kristu, bl-umilta kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu issa tliet Ave Marjiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem ta' Ommna Marija dan fil-qabar kif talbitna Ommna Marija meta kellmet il-karni griuma minn dal-kwadru l-hawn u xekk f'din il-Knisja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna